Il-ħidma tal-pulizija fil-qalba tal-komunitajiet is-soktat bil-ħidma marbuta mal-immigrazzjoni irregolari u l-infurzar biex ikun assigurat li persuni li mhumiex f'pajjiżna skont il-liġi ma jibqgħux hawn. Dan ġie ntqal fi stqarrija mill-pulizija hekk kif ġie spjegat li kmieni s-sibt filgħodu il-pulizija assistiti mill-uffiċjali tas-servizz ta' detenzjoni komplew bl-ispezzjonijiet fl-inħawi ta' Pembroke, Paċeville u San Ġiljan. Saru wkoll numru ta' spezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni. Fil-fatt is-sibt filgħodu nstabu 15-il persuna jgħixu b'mod irregolari. Nazzjonalitajiet tal-persuni misjuba jvarjaw mill-Bosnja, Ghana, Niġerja, Gambja, Senegal, Mali, Serbja u Ġorġja fost l-oħrajn. Huma ttieħdu fiċ-ċentru ta' detenzjoni biex jibda l-proċess ta' ritorn tagħhom. Din il-ħidma hija parti minn spezzjonijiet regolari li qed isiru f'lokalitajiet differenti u li se tkompli tissaħħaħ fil-jiem li ġejjin. Fuq Facebook il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri sostna li pajjiżna jipprattika politika ta' immigrazzjoni ġusta ma' dawk li huma ġenwini u dawk li jagħmlu l-almu kollu tagħhom biex ikunu ċittadini tajbin. Iżda qibsa ma' dawk li jabbużaw jew ma jirrispettawx is-soċjetà tagħna u għalhekk dawn jitneħħew mill-pajjiż. Camilleri temm jgħid li din il-ħidma se tkompli tissaħħaħ fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin.